Il-Prim Ministru Joseph Muscat ċeda għal pressjoni tal-Kummissjoni Ewropea u għat-tielet darba f'4 xhur biddel l-iskema tal-bejħ taċ-ċittadinanza Maltija. Il-Partit Nazzjonalista kellu raġun u kien korrett sa mill-bidunet qabel ma l-iskema oriġinali għaddiet mill-Parlament meta talab li l-iskema tirrikjedi li persuna tkun għamlet perjodu ta' residenza f'Malta qabel tixtri ċ-ċittadinanza Maltija. Wara 4 xhur li fihom webes rasu l-Prim Ministru Joseph Muscat ġie fi kliem l-Oppożizzjoni u bil-fors kellu jisma' mill-Unjoni Ewropea wara li rrombla minn fuq il-poplu Malti u għawċi minn fuq il-korpi kostitwiti u minn fuq l-Oppożizzjoni. L-Unjoni Ewropea kienet it-tarka tal-poplu Malti u għawċi għaliex kieku ma kienitx għall-Unjoni Ewropea kieku l-Prim Ministru Muscat baqa' għaddej bl-iskema kif kienet oriġinarjament. Kienu dawn il-messaġġi li għadda l-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula tal-ewwel reazzjonijiet tiegħu għal bidliet li l-Gvern Malti kien kostret jagħmel wara pressjoni mill-Kummissjoni Ewropea. Il-Gvern illejla ċeda għal pressjoni tal-Kummissjoni Ewropea dwar l-iskema ta' bejħ taċ-ċittadinanza. Il-Partit Nazzjonalista qis il-bażi ta' ftehim bħala konferma ta' kemm il-Partit Nazzjonalista kellu raġun u kien korrett sa bil-bidunet. Il-Prim Ministru ġie fi kliem l-Oppożizzjoni u spiċċa sema mill-Ewropa wara illi ma kienx sema minna il-Maltin hawn Malta. It-tielet bidla f'din l-iskema tħabbret mill-Prim Ministru Muscat waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja li fiha ħabbar li l-Gvern Malti kien se jerġa' ibiddel din l-iskema wara li kellu laqat mal-Kummissjoni Ewropea. Fost il-bidliet hemm dik li n-numru ta' persuni li jixtru ċittadinanza Maltija issa m'għadux marbut ma' 1800, iżda se jkun il-Gvern Malti li jiddeċiedi kemm ibih ċittadinanzi Maltin. Dan il-ftehim intlaħaq f'perjodu ta' ftit sigħat. Kif spjega Simon Busuttil, Muscat ċeda l-pressjoni tal-Unjoni Ewropea wara 4 xhur li fihom saret ħsara kbira lir reputazzjoni ta' Malta. Li kieku l-Gvern sema mill-Oppożizzjoni mill-bidunet li kieku ma kienitx issir il-ħsara illi saret permezz ta' din l-iskema u l-ħsara kbira illi għamlet għar-reputazzjoni ta' pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista sa mill-bidunet ta' diskussjonijiet dwar l-iskema ta' ċittadinanza saħaq li għandu jkun hemm l-obbligu li wieħed ikun għamel perjodu ta' residenza f'Malta. Il-Partit Nazzjonalista dejjem saħaq li għandu jkun hemm rabta ġenwina ma' pajjiżna qabel persuna tingħata ċittadinanza ta' pajjiżna. Dan ifisser illi għandu jkun hemm residenza effettiva f'pajjiżna. Madankollu fil-waqt li esprima sodisfazzjon għal fatt li l-Gvern ta' raġun il-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil esprima diżappunt tiegħu għal fatt li fil-konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja Muscat qal li biex wieħed jixtri ċittadinanza Maltija ma hemmx għalfejn li jkun għamel 12-il xahar jgħix f'Malta. Ma tfissirx li tgħix il-ħin kollu hawn Malta. Residence doesn't mean li kun jgħix il-ħin kollu hawn. Il-terminu ta' residenza kif inhu propost ma jfissirx li jrid jgħix hawn Malta għal sena. Dan għal kontrarju l qalet b'mod ċar il-Kummissjoni Ewropea fi stqarrija li fiha sostniet iswed fuq l-abjad li persuna trid tkun għamlet 12-il xahar tgħix Malta qabel tingħata ċittadinanza Maltija. F'dan id-dawl il-kap tal-Oppożizzjoni talab lill-Prim Ministru biex ikun ċar fi kliemu u jippubblika d-dettalji kollha tal-ftehim mal-Unjoni Ewropea bi trasparenza sħiħa. Irridu naraw din is-sena li ħareġ biha il-Prim Ministru x'se tfisser eżatt għaliex sissa hemm differenza kbira bejn dak li qal illejla l-Prim Ministru u dak li qalet il-Kummissjoni Ewropea. Il-Prim Ministru qal, naħseb intkom segwejtuh bħalma segwejni aħna, illi hemm bżonn sena imma f'din is-sena m'hemmx għalfejn jgħixaw il-persuna. Il-Kummissjoni Ewropea qed tgħidlu jrid ikun hemm residenza effettiva u qed tgħid hekk l-ebda passaport ma jinħareġ sakemm l-applikant ma jġibx prova illi kien qed jgħix Malta għal perjodu ta' mhux anqas minn 12-il xahar immedjatament qabel ma jinħareġlu il-passaport. Simon Busuttil spjega wkoll għaliex il-Prim Ministru għal 4 xhur sħaħ kien iżolat u pass wara ieħor kompla jiżola ruħu. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ġie iżolat kompletament, mhux biss hawn Malta, fejn il-maġġoranza tal-poplu Malti ġie ma qablitx miegħu, fejn il-maġġoranza tal-imsieħba soċjali ma qablux miegħu, fejn l-Oppożizzjoni pruvat tiftaħlu għajnejh, imma ma semax. Imma ġie iżolat ukoll fl-Ewropa, fejn il-Parlament Ewropew b'maġġoranza ta' 560 kontra 22 vot ma qabilx ma' Joseph Muscat. Ġie iżolat ukoll mill-Kummissjoni Ewropea li sal-lum
ma kienitx taqbel miegħu u kienet qiegħda teddu li ddaħlu l-qorti. Lejn tmiem il-konferenza tal-aħbarijiet il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil esprima diżappunt tiegħu għal fatt li l-Gvern kien kostret iċeddi għall pressjoni tal-Unjoni Ewropea wara li ma semax mill-poplu Malti u Awċi. Il-Gvern ċeda illejla għal pressjoni tal-Kummissjoni Ewropea u hija ħasra illi l-Gvern spiċċa sema mill-Ewropa wara illi ma kienx sema mill-Oppożizzjoni u mill-Maltin hawn Malta stess. Matthew Bonnet għal Net News.